Mill-kwestjonarju ta' pre-kwalifikazzjoni għall-impjant tal-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-iskart daħlu 16 l-offerta differenti. Dan ħabritu l-Wasteserv li spjegat li fost dawk li tefgħu l-offerti hemm kumpaniji kbar li jiddominaw is-settur fuq livell globali. Fi stqarrija l-Wasteserv spjegat li issa kull offerta se tiġi evalwata b'mod metikolus u l-aħjar 3 kumpaniji jew konsorzi se jiġu magħżula sabiex jidħlu għal fażi li jmiss. Dawk is-16 li resqu l-offerta ntalbu jipprovdu informazzjoni dwar is-sitwazzjoni finanzjarja u ekonomika tagħhom, l-esperjenza kif ukoll il-kompetenza biex jitlesta dan il-kuntratt li se javviċina $390 miljun. Il-kuntratt jinkludi d-disinn u l-kostruzzjoni tal-faċilità li ma' xogħol u stmat li ħajkun jiswa bejn 160 u $190 miljun, kif ukoll ikkummissjonar l-operazzjoni tiegħu għal perjodu ta' 20 sena b'investiment finanzjarju ieħor ta' madwar €200 miljun. L-impjant huwa mistenni li jibda jopera lejn tmiem l-2023. L-art li se tkun qed tintuża biex isir dan l-investiment se tkun qed titnaqqas b'mod drastiku wara l-Gvern sema' tħassib tal-familji li jgħixu jew li għandhom art agrikola fl-inħawi tal-Matab u bekk se jkun inqas minn terz tal-medda ta' art li se tintuża mill-proġett propost oriġinarjament. Fil-fatt dan il-proġett se jsir fuq medda ta' 82,000 metru kwadru ta' art u mhux 279,000 metru kwadru. Bl-investiment tal-impjant tal-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-iskart, pajjiżna se jkun mexa pass ieħor fejn se jintlaħaq livell ġdid fis-settur ambjentali. Dan hekk kif permezz ta' dan l-impjant, l-iskart kollu li jidħol għand il-Wasteserv se jiġi użat sal-potenzjal massimu tiegħu. Min barra dan l-impjant hemm impjanti oħra li se jkunu ta' benefiċċju għal pajjiż bħal l-impjant ta' trattament tal-iskart organiku li se jkun qed jipproduċi kompost agrikolu kif ukoll impjant faċilità tal-irkupru ta' materjal riċiklabbli. Il-kap eżekuttiv Richard Bilocca spjega kif dan l-interess huwa xhieda ta' pjan robust li se jwassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja b'mod ġenerali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.